Jiena meta kien hemm il-call tal-kompetizzjoni biex isir monument taħt il-bridges, taħt il-flyovers, l-ewwel idea li ġietni hija li nagħmel xi ħaġa li qiegħda tikkrossja. Fil-fatt l-istructure kollha, l-main structure, hija tisliba. Apparti mill-tisliba tal-flyovers li hemm fuqha, hemm ukoll it-taħlita tan-nies li għaddu minn taħta, karozzi, pedestrians, nies ta' nazzjonalitajiet differenti, għandek taħlita sħiħa, tisliba, għalhekk tisliba dana. Però hemmhekk qegħdin jingħaqdu u jiffurmaw din l-iskultura. Illi hija taqqat ħsibijiet kollha illi għadni qed insemmi, illi għandek il-varjetà ta' ambjent li hemm hemmhekk, hemm is-siġar, hemm il-dan, hemm il-highway, u qed jaqqat kollox. Għandek kollox jikkontrasta, jisalla pri xulxin. Issa, l-iskultura hija ċeramika, illi ovvjament infurnajta temperatura għolja apposta peress li tkun esposta għal elementi u dana, u integrajt din it-tisliba tal-ħadid illi huwa curtain seal. Speċjali, ħadid speċjali biex kif jixxarrab dana jrabbi lega, jrabbi coating, u jibqa' permanenti. Però kollox għandek in-naturali, il-ħadid, it-tafal, li huwa ċeramika, imbagħad il-kuluri. Għax rid nagħti daqsxejn kuluri peress li fl-ambjent li kienet se tkun taħt il-flyover ma tantx kien hemm kuluri. Naturalment l-sfidi kienu daqsxejn kbar. Waħda mill-sfidi kienet illi il-ħadid bisħana, u fis-sajf ikollna ħafna sħana aħna, dak jespandi. U ċ-ċeramika tespandi wkoll. Jekk ma jispandux it-tnejn flimkien, dawna ċ-ċeramika ħajfaqqaħħa. Allura kelli naħseb biex meta jespandi l-ħadid, jespandi, il-ċeramika tespandi bl-istess rata tal-ħadid. U maħsuba wkoll anke fil-fatt l-iskultura fija il-ftuħ ġo fija, imħabba l-elementi wkoll dawk li r-riħ ma jagħmilx dik il-forza kollha peress li hemm surface area mhux ħażin. Ovvjament imbagħad ikollok l-isfida tal-qis taċ-ċeramika, għax iċ-ċeramika ma tistax tagħmilha kemm trid mhux bħal meta tgħid bad għandek blokka tal-ġebel jew tal-irħam u tqatta' minnha u anke l-kuluri. Però naħseb illi ħarġet effettiva. Jiena waħda mill-xewqat li dejjem kelli kienet illi x-xogħol tiegħi li nagħmel ikun espost. Mhux għal mużewijiet biss, jew għal galleriji, illi dak li jkun mar, għax huwa plarti, jew nkella, imma xtaqt illi il-pubbliku kollu, anke biex mill-lat ta' edukazzjoni, li kulħadd jara u jikkummenta u dana, fil-fatt darba minnhom kalli exhibition ftit snin ilu issa mhux ħażin, il-belt, il-belt, għamilta barra fil-open air u għamilt il-Kunsill tal-Furja għalli namlu l-kordun ħalli ma jgħaddux. Nisa għatlu le, tlu ħallihom, ħajaraw, emissu, jikkummentaw u dara. Taf kemm jgħaddu nies minn hemmhekk, allura kulħadd għaddej minn bejniethom u emiss u dana, għax dak jiena l-sodisfazzjon tiegħek.
Għax iċ-ċeramika għandek ħafna fija, għandek il-feeling tal-glaze, fejn hu raff u fejn hu mieles u fejn koluri. Allora dak li jkun qed jara jagħmel anke ħoss, iċ-ċeramika tagħmel ħafna ħsejjes. Tagħmel ħsejjes differenti. Jien li nixtieq li ikunaw bħalma qed ikunaw hawn ħafna issa qabel ma tantx kien ikun hawn din l-opportunità ħlief monumenti tal-bronz u hekk, immissa hawn opportunità kbira. Qed naraw roundabouts, postijiet pubbliċi, ġonna, illi hija idea tajba ħafna. Għax il-poplu bekk irid jeduka ruħu. Il-mużewijiet ma tantx imorru ħlief dawk li huma dilettanti tal-arti jew da, imma meta inti qed tiffaċċjah qed tagħmillu qudiemu ma jibda japprezza. Jibda japprezza l-arti, jibda japprezza x'inhuma il-monumenti għal xiex. Ġifieri bel-moment mhux sempliċement għandek biex isabaħlek post, imma għandek ukoll storja, għandek ħsieb, għandek ħafna affarijiet li jidħlu fiha.